Ma jistax ikun li jsir żvilupp industrijali f'żona barra mill-iżvilupp bħal din u b'qerda l-uniku pulmun li fadal f'Ħal Farruġ. Din ir-reazzjoni ta' residenti ta' din iż-żona li qed jesprimu d-diżappunt tagħhom għal proġett ta' żvilupp ippjanat f'dan il-wiet. Fosthom Kevin Bonanno li tkellem ma' Net News. Din hija area żona fejn hija eżatt bejn Ħallu u Ħallqormi illi fejn huwa l-uniku pulmun li hawn bejnietna huwa fejn iżedek hawn arja pura fejn wieħed jista' jillidja għal wiet il-kbir illi jibqa' sejjer għall-imqabba u għas-siġġiewi. Ir-residenti ilhom għal dawn l-aħħar 3 snin jgħidu li l-iżvilupp mhux aċċettabbli wkoll għax hu protett bħala wiet iżda wkoll għax razzett li sar-applikazzjoni kien għadu qed jopera u allura ma jistax jinqaleb l-użu tiegħu. Fil-fatt bl-appoġġ ukoll ta' NGOs, ir-residenti resqu l-ilment tagħhom bit-tama li jsalvaw dak li fadal minn din il-medda agrikola ta' madwar 18,600 metru kwadru fejn hu pjanat li ż-żona mibnija se tkun tammonta għal aktar minn 2,300 metru kwadru. Wara li kienu nnotati dawn il-punti u oħrajn l-iżviluppatur ċekken il-proġett, iżda l-darb'oħra l-case officer irrifjuta din l-applikazzjoni. Għal dastant kif intenna l-appell ta' residenti li l-applikazzjoni għandha tiġi deċiża għabbażi ta' regolamenti preżenti fosthom dawk tekniċi ta' żvilupp u rurali. Dan kif qed jistennew id-deċiżjoni fis-seduta tal-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar skedata għal ħamis li ġej. L-appell tagħna għall Planning Authority hu illi ma jkomplux intawlu id-deċiżjoni għandha tittieħed nhar il-ħamis fejn għandha wkoll tiġi rrifjutata bħal eżempju li verament dak il-Planning Authority li dak li temmeni verament qed tatwaħ f'din l-applikazzjoni. Ir-resident qal li huma jemmnu li jekk dan il-proġett jiġi approvat ikun il-bidu ta' tmiem ta' dan il-wiet u ta' widien oħrajn.